Kienet appellata s-sentenza mogħtija fil-każ tal-LSA Awċija li kienet akkużata li f'Novembru 2011 ikkorrompiet persuna taħt l-età. F'dan il-każ f'Novembru ta' din is-sena, jiġifieri 4 snin wara li allegatament seħħ il-każ, l-LSA ħarġet liberata mill-akkużi miġjuba kontriha. Dan f'sentenza li fiha tqajmu bosta mistoqsijiet ta' kif tmexxa l-proċess min-naħa tal-prosekuzzjoni u li tefed dubji dwar il-kredibilità tal-allegat vittma. Il-Union Maltija l-għalliema kienet laqgħet din is-sentenza b'sodisfazzjon u fakret kif edukaturi akkużati b'dawn it-tip ta' reati jitwaqfu minn xogħolhom sakemm jinqata' l-każ u ħajjithom tmur allar fosthom minħabba l-ġudizzju negattiv li jsofru min-nies. Dwar dan il-każ staqsejna lill-Pulizija jekk ittieħdiet xi tip ta' azzjoni fil-konfront tal-Ispettur Prosekutur, dan peress li l-qorti nnifisha innutat numru ta' nuqqasijiet fl-investigazzjoni. Però kelliema l-Pulizija sostna li dan il-każ għadu pendenti e kif is-sentenza kienet appellata. Fl-istess waqt però ikkonferma li l-istess pettur fid-dawl ta' każ ieħor li fih kien ukoll prosekutur ittieħdu passi dixxiplinari kontrih. Dan fil-każ tas-soċju tal-mużew li jaħdem bħala kap ta' skola li kien mixli bl-akkuża li f'Awwissu 2014 waqt ħarġa l-baħar ġab ruħu b'mod mhux xieraq ma' tifel. Xi ħaġa li f'Settembru ta' din is-sena l-qorti sabet implawsibbli fejn emnet li l-verżjoni tat-tifel ma kienx kredibbli.